Fi kliem l-Arċisqof Charles Scicluna, id-dinja trid tirrikonoxxi li r-Reġina Elisabetta II kienet xhud ta' lealtà u fedeltà, imnaqxa fi qlubna bl-eżempju li kienet tagħti. Waqt qudiesa li saret biex tfakkar il-memorja tar-Reġina, l-Arċisqof fakkar f'diskors tal-1953 fejn ir-Reġina waslet messaġġ fl-okkażjoni tal-inkuranazzjoni tagħha. Dakinhar hi kienet talbet sabiex kull persuna anke dawk li jħadnu reliġjon differenti jitlob għaliha sabiex tkun tista' tagħti l-aqwa servizz għal kumplament ta' ħajjitha għalkemm hi qatt ma talbet lealtà għamja min-nies tagħha. L-Arċisqof qal li bħalissa qed naraw ir-rispett straordinarju li kellhom in-nies lejn ir-Reġina kif eluf ta' persuni ssellmu lil Elisabetta waqt li bħalissa tinsab esposta l-qima tal-poplu fil-kapitali Ingliża. Min-naħa l-oħra huwa ffakkar li bil-mewt tar-Reġina qegħdin insellmu paġna importanti mill-istorja ta' pajjiżna. Dan għaliex ir-Reġina mhux biss kienet għexet Malta, iżda hi kienet tatna l-indipendenza. L-Arċisqof temm id-diskors tiegħu billi fakkar li matul ħajjitha ir-Reġina dejjem waslet messaġġi sempliċi u kordjali u minn qalba u li fl-aħħar mill-aħħar kienet konxja li ridet tagħti kont lill Alla ta' kif qiegħda taqdi id-dover tagħha.